Jum Limnarja, il-festa tal-bdiewa u r-raħħala, festa li din is-sena hija meqjusa bħala waħda mill-akbar f'dawn l-aħħar snin, hekk kif wieħed seta' jinnota żieda fl-esebbituri fosthom ta' tjur u tal-fnik, dik agrikola u anke tal-bejjem. Sa ftit ta' snin ilu din il-festa kienet qed tmur lura sena wara l-oħra, kif innotat Anna Zara li taħdem fil-bidja b'mod professjonali. 4 snin, però inni hawnhekk mill-bieraħ, kieku taf kemm ġew nies il-bieraħ. U anka dal-għodu, il-biraħ in-nies mas-satejn it-tlieta bdew ġejjin. Ġifieri aħna kienu din narmaw għadna. Però sa s-sieta fil-għodu kienu taw in-nies sewwa, dal-għodu mal-4 bdew ġejjin ukoll tiskanta. In-nies qed tagħmel ħafna li f'dil-festa. Zara nnutat li x-xita li għamlet fl-aħħar jiem, għal kontrarju ta' dawk li jaħsbu ħafna, iktar swit ta' denim milli ta' ġid għall-bdiewa Maltin. L-bdiewa ta' ħsara, ħsara ħafna anke għall-frott, il-frott tas-sajfijiet fl-aqwa tiegħu bħalissa. U ħsara ħafna wkoll għall-basal, aħna ir-raba tagħmlu ħafna basal, għax il-basal għadu beda qed jinġabar u tagħmlu ħafna basal fl-art għax l-aqwa staġun tal-basal li jinqala issisu mill-Limnarja lem. Fl-Limnarja fil-Busket l-akbar attenzjoni għat-tfal żgur kienet il-fnik, filwaqt li dawk interessati fil-mistier iktar kien moħħhom fil-prodotti agrikoli u fil-bejjem li ta' kull sena ssibhom taħt id-del tas-siġar antiki tal-Busket. Għar-raħħala din il-festa tfisser ħafna għax ikunu jistgħu igawdu ġurnata differenti minn dik tax-xogħol imma f'dak kollu li jħobbu. Il-ġenerazzjoni ta' warajna żgur mhux tkun lesta tagħmel dax-xogħol, jirrikjedi ħafna responsabilità u li waslu l-ħali frisk kull jum, l-ħali frisk għal fuq il-mejda ta' kull filgħodu, naħna ngħidula from stable to table. Mal-prodotti ta' raħħala naqdu l-ikel tradizzjonali fl-isfond tal-għana Maltija, żewġ affarijiet li jġbdu lil Maltin ta' kull età u għall-ewwel darba taħt is-siġar jistrieħu għall-kwiet kien ewwirjat ta' muturi tal-ħart użati mill-bdiewa ta' epoki differenti, il-koll elementi li sena wara l-oħra iġġeddu din il-festa li tiġbed l-attenzjoni u l-attendenza ta' bosta bdiewa iżda mhux biss.